Iltqajna għal dan il-bulletin dwar il-COVID biex naraw x'inhija s-sitwazzjoni. Illum ħanibdew b'aħbar ħażina bħalma diġà smajtu fuq il-mezzi tal-medja li kellna raġel li dan kien pożittiv u kien qed jiġi kkurat fl-isptar li sfortunatament miet dalgħodu. Dan kien persuna ta' 72 sena li kien daħal l-isptar tagħna u kien qed jiġi kkurat u hemmhekk tilef ħajtu dalgħodu. Tajjeb ngħidu wkoll li dal-persuna kien qed ingħata l-kura wkoll fl-isptar tagħna fil-kura intensiva u kellu diversi kundizzjonijiet mediċi oħrajn li kienu diġà preżenti. Naddu il-kondoljanzi lill membri tal-familja tiegħu kollha. Kien ħarsu lejn is-sitwazzjoni ta' x'kellna każijiet, qegħdin naraw li kellna 36 każ ġdid f'dan l-aħħar 24 siegħa, dawn instabu fost 2445 swabs li saru l-bieraħ. U għalhekk issa it-total ta' każijiet huwa ta' 1546 cases u kellna wkoll 52 persuna li issa fiq. U allura it-total ta' każijiet li fiqu kien ta' 854. U jekk ħares lejn is-sitwazzjoni, total ta' każijiet attivi huwa ta' 682. Tajjeb ngħidu li meta nħarsu lejn is-sitwazzjoni, qegħdin naraw li kellna diversi każijiet li jkunu qegħdin jiġu rikoverati fid-dar tagħhom, però mbagħad għandna xi każijiet li jkollhom bżonn jidħlu l-isptar ukoll. U jekk inħarsu lejn is-sitwazzjoni ta' x'għandna fl-isptarijiet tagħna, għandna fl-Infectious Diseases Unit ta' Mater Dei li hemm 4 persuni, wards oħra li huma wkoll adattati speċifikament għal kura ta' dawn il-pazjenti hemm 3 persuni, fl-ITU hemm 3 persuni li dawn qegħdin jiġu assistiti permezz tal-ventilator, il-kundizzjoni tagħhom hija stabbli, però ovvja la persuna jkun qiegħed fl-intensive therapy unit dan ukoll ikun qiegħed f'qagħda kritika. U fl-isptar Boffa għandna 17 persuna u St. Thomas Hospital għandna 12 persuna. Jekk inħarsu lejn is-sitwazzjoni tat-totali ta' każijiet ta' COVID-19, bħalma qegħdin taraw ukoll f'din il-grafika qegħdin naraw li t-total tal-każijiet beda jiżdied u mbagħad bħalma rajna wkoll li ta' waħda reġgħu bdew jiżdiedu l-każijiet. Din hija xi ħaġa li ma' dinja kollha qegħdin narawha tiġri, xi ħaġa li hija mistennija, xi ħaġa li issa tallimna li dan il-virus ikun jiġi kontrollat u peress li għandna sitwazzjoni li qegħdin indumu fiha, hemmhekk meta tibda tiftaħ hija xi ħaġa mistennija li inti jibdew jiżdiedu l-każijiet. L-iktar ħaġa importanti hija li aħna nikkontrollaw din iż-żieda. U għalhekk aħna dejjem indaħlu l-miżuri li jkunu adattati għal skont iż-żieda li jkun qed ikun hemm. F'din il-grafika taraw sitwazzjoni fejn fil-ponta ta' din il-grafika taraw biċċa żgħira fejn kien hemm naqżieda mbagħad naqset fit u mbagħad bqajna tilajn. Dik hija biex nfakkarkom naqra għal correction li għamilna dwar l-immigranti fejn aħna dawk l-immigranti li jkunu ġejjin bid-dajes aħna nkunu salvajnihom mill-baħar, nkunu salvajnihom mill-mewt u l-qajnihom ġewwa pajjiżna, aħna naraw li nagħtu l-kura lilhom imma anke nipproteġu lilhom u nipproteġu wkoll il-kumplament tal-popolazzjoni Maltija. Dawn ikunu persuni li ma jkunux fl-ebda mod tħaltu mal-kumplament tal-popolazzjoni. U aħna konna qegħdin nagħmluhom dawn fin-numri tagħna, però wkoll korrespondenza li saret mal-Aġenzija Ewropea għal Mart Infettiv li CDC dawn ġew dikjarati li ma jkunux qegħdin jiżdiedu mal-numru ta' każijiet li għandna Malta fl-istatistika u għalhekk hemmhekk qegħdin taraw dik il-correction li saret fl-istatistika. Però aħna dejjem nibqgħu insegwu dal-pazjenti u anka dawk li nsibu li jkunu pożittivi dejjem jibqgħu jingħataw il-kura u anka il-mezzi li nagħmlu biex aħna nkun nistgħu nagħmlu il-contact tracing tagħhom kwarantina, iżolazzjoni dejjem jibqgħu għaddejjin ukoll.
Jekk inħarsu naqra lejn il-każijiet li kellna mill-ewwel ta' Lulju, jekk aħna neskludu dawk il-każijiet tal-migranti, bażikament qegħdin naraw li għandna firxa ta' każijiet li baqgħu tielajn il-fuq ta' new cases fejn kien hemm kontroll imma mbagħad reġa' kellna każijiet oħra u issa qegħdin naraw li bil-mod il-mod ukoll dal-aħħar ġranet il-każijiet ukoll reġgħu naqsu. Dejjem infakkarkom li n-numru li naraw ta' kuljum ivarja ħafna u s-sitwazzjoni hija dinamika ħafna, jinbidlu ħafna n-numri u allura ma tkunx tista' tgħid eżatt x'ħajjiġri għada jew x'ħajjiġri pitada. U għalhekk aħna rridu dejjem inżommu il-kontroll fuq dawn il-miżuri li aħna nkunu qegħdin għaddejjin bihom. Kien ħarsu naqra lejn x'ġara f'din l-aħħar ġimgħa mill-clusters li aħna jkollna fejn dawk il-każijiet li konna li jkunu ġodda dejjem naraw minn fejn huma ġejjin. Ikollna numru ta' każijiet dawk li ngħidulkom li huma sporadiċi li inti ma tkun tista' taqqadhom ma' każijiet oħra, però kellna numru ta' clusters li propju bdejna naqdu l-istampa ma' xulxin. Ħarsu lejn din il-grafika hija ċara x'qiegħed jiġri fejn il-boċċi l-orange huma dak li kellna każijiet ta' clusters li diġà konna nafu bihom. U l-boċċi l-blu huwa x'ġara f'dan l-aħħar ġimgħa. Allura bħalma qegħdin taraw wieħed mill-ikbar sors ta' każijiet li kellna kien minn night clubs kemm f'Pawċi imma anke f'postijiet oħrajn. U hemmhekk f'dan l-aħħar ġimgħa kellna 18-il każ ieħor li żdied li kien relatat ma' dawn il-clusters. U għalhekk bħalma rajtu wkoll aħna enfasizzajna propju fuq iktar miżuri fuq dawn il-postijiet. Clusters oħrajn li qegħdin naraw inħarsu lejn clusters li jkollna fil-familji. Li aħna jkollna clusters fil-familji li huma żgħar, imma ġieli jkollok ukoll clusters li huma ftit ikbar fil-familji peress li jkunu qegħdin jiltaqgħu il-familji ma' xulxin. U xi ħaġa li tistennija f'dawn il-ġranet tas-sajf fejn il-familji iktar jiltaqgħu. Dawk ukoll huma importanti li jiġu kontrollati kemm mezzi ta' iżolazzjoni u kemm mezzi ta' kwarantina, ħalli hekk inti tikkontrolla wkoll dawn il-clusters li jkun hemm fil-familji. Nfakkarkom li aħna meta jkollna każ li huwa pożittiv, dawk in-nies li huma f'kuntatti magħhom nittestjawhom. Ħalli aħna nkun nistgħu naraw eżatt kemm kien kbir dan il-cluster, imma iktar u iktar ukoll dawk il-persuni li ġu pożittivi aħna nkun nistgħu intuhom il-kura li jkun hemm bżonn. Hemmhekk aħna nkunu propju qegħdin infittxu dawn il-każijiet. Kellna wkoll xi workplace clusters fejn inti kollok persuna li joħroġ pożittiv u dan ikun qiegħed imur għax-xogħol waqt li jkun f'dak il-jumejn ta' qabel jew għamel it-test jekk m'għandux sintomi jew inkella qabel propju beda bis-sintomi u hemmhekk aħna jkollna wkoll impoġġu dawk in-nies li jkunu propju f'kuntatt mal-persuna. Bħalma qegħdin taraw ukoll kellna xi clusters ġodda minn gatherings fejn ikollna nies li jiltaqgħu ma' xulxin dawk li ma jkunux biss tal-familja manka jkunu ħbieb, dawk ukoll is-sitwazzjoni ta' clusters li qegħdin naraw. Rajna wkoll cluster bħalma ħabbarna wkoll fil-mezzi f'Mount Carmel fejn aħna mill-ewwel fl-istituzzjonijiet tagħna nieħdu l-miżuri meħtieġa biex jekk ikollok persuna waħda ġa institution hemmhekk tiżola il-kumplament tan-nies kollha li jkunu qegħdin f'kuntatt ma' dak il-persuna f'dan il-każ fis-sala, kunu ttestjajna lura mbagħad hemmhekk tibda taqbad ukoll dawk il-każijiet ta' pazjenti oħra li kienu wkoll pożittivi manka wkoll l-istaff. U aħna bħala strateġija tagħna dawk l-istaff kollha li jkunu esposti nkunu qegħdin impoġġuhom f'kwarantina biex aħna nassiguraw li ma jkunx hemm espożizzjoni. Bħalma qegħdin taraw hemmhekk għandna sitwazzjoni ta' numru clusters li tibda taqqadhom u tara minn fejn ikunu ġejjin. U abbażi ta' dawn aħna nkunu qegħdin nagħmlu l-miżuri li jkun hemm bżonn. Il-każi attivi li għandna tal-COVID din taraw ix-xejra fejn bdejna tilajn il fuq mbagħad inżilna u issa qegħdin nerġgħu ikollna iktar każi attivi, però bil-mod il-mod dawn iżjed ma jibdew jonqsu il-każijiet pożittivi li nibdew nsibu ta' kuljum u iżjed ma jkollna recoveries, eventwalment imbagħad iktar ikollna active cases li jkunu recovered.
Inħarsu wkoll importanti ħafna lejn l-etajiet tal-persuni li jkunu qegħdin ikunu affettwati għaliex infakkarkom li aħna rridu nbedu kemm jista' jkun dan il-virus minn dawk in-nies li huma vulnerabbli li fosthom huma dawk in-nies li huma anzjani. U din hija x-xejra li qegħdin narraw hawnhekk meta tħares naqra lejn tqabbel il-każijiet li għandna u l-etajiet ta' dawn il-persuni li l-maġġor parti tagħhom għadhom f'dawk l-etajiet ta' bejn 15-il sena u 44 sena. Bekk ħarsu naqra iktar fid-dettall lejn dawk il-każijiet li rajna f'din l-aħħar ġimgħa imqabbel mal-ġimgħa ta' qabel, qegħdin naraw dik ix-xejra li konna diġà bdejna naraw fejn jibda jkollna ftit spillover għal dawk in-nies li huma iktar anzjani qiegħda tiġri wkoll. U allura hekk l-appell huwa li rridu noqogħdu ħafna attenti kemm għal firxa li għandna fil-popolazzjoni tagħna biex kemm jista' jkun innaqsu t-trasmissjoni fil-komunità u wkoll li aħna jkollna n-nies vulnerabbli kemm jista' jkun nipproteġuhom ħalli huma ma jiltaqgħux mal-virus għaliex sitwazzjoni nafu li jekk il-vulnerabbli u l-anzjani jiltaqgħu mal-virus għandhom iktar ċans ta' komplikazzjonijiet. U għalhekk qegħdin naraw hawnhekk jekk tħares lejn il-kolonni li huma l-ħomor komparati mal-ħodor ta' xġara qabel, qegħdin naraw li hemmhekk qegħdin jiżdiedu wkoll xejra tagħhom lejn ukoll dawk in-nies ta' età iktar avvanzata. U din jew ukoll toħroġ ċara minn din il-grafika oħra fejn ħadna l-età on average tal-każijiet ġodda li għandna f'dawn l-aħħar 5 ġimgħat fejn qegħdin naraw li fil-bidu ta' Lulju lejn nofsu Lulju kellna l-età average kienet ta' 24 sena u bil-mod il-mod issa din l-aħħar ġimgħa l-età average kienet ta' 38 sena. Allura qegħdin naraw ukoll di xejra anka li tirrifletti ċar ħafna wkoll lejn dawk in-nies li qegħdin ikunu esposti fil-postijiet differenti. Qegħdin inkomplu nsaħħu iktar u iktar l-istrateġija ta' l-testjar tagħna għaliex irridu nsibu dawk il-każijiet u l-bieraħ kellna il-fuq minn 3000 test li sar li ġie rrappurtat li bażikament dejjem insaħħu l-swabbing tagħna bħalma qegħdin taraw aħna ir-reaktjajna fejn dejjem nkomplu nżidu dan lit-testjar. U dan sar ukoll permezz li aħna qegħdin inresqu iktar qrib dan lit-testjar lejn il-popolazzjoni tagħna biex aħna nilħqu l-koll il-kapaċità li għandna tat-testjar permezz li ftaħna 2 swabbing centers oħrajn u anka nirringrazzja lill-laboratorju ta' Mater Dei ukoll li qiegħed iżid ukoll il-kapaċità tiegħu biex kun jista' jlaħħaq ma' din id-domanda li għandna propju biex nagħmlu lil dan lit-testjar. Ftakru li aħna għandna laboratorju wieħed u dan irid ilaħħaq ma' dawn l-affarijiet kollha barra li testjar ieħor kollu ta' testijiet li jsiru minn Mater Dei u mill-kura primarja li baqa' għaddej ukoll. Din l-istampa kollha li qegħdin naraw mhijiex sabiħa biss biex ikollna numri imma hija importanti li aħna tkun qiegħda tiggwidana dejjem bl-evidenza tal-xogħol kollu li jrid isir biex aħna nikkontrollaw is-sitwazzjoni. F'sitwazzjoni fejn aħna nafu li dan il-virus huwa magħna, issilu magħna numru ta' xhur u nafu li ħajibqa' magħna numru ta' xhur oħra, irridu nifhmu li s-sitwazzjoni hija f'kull pajjiż bħalma qegħdin taraw li inti jkollok numru ta' każijiet tikkontrollhom bil-mitigation measures u mbagħad terġa' tibda tirrilaxxa l-miżuri u jerġgħu jibdew tilgħin il-każijiet. Din hija xenarju li konna nafu li ħajjiġri u dejjem irridu nikkontrollaw kemm nistgħu is-sitwazzjoni biex aħna ma jkollniex numri kbar u anka li ma jkollniex nies li jkollhom bżonn jidħlu l-isptar u li nikkontrollaw ukoll il-każijiet li imutu. Waħda mill-miżuri li mill-bidunet bdejna fuqha u bqajna nsaħħu ma' social distancing, dawk il-liġijiet li għamilna matul dan l-aħħar ġimgħat jibqgħu hemmhekk li ma jsirux il-mass events li inti ma jkollokx iktar minn persuna waħda għal kull 4 metri squared, massimu ta' fil-postijiet fejn isiru events ta' 10 persuni ma jistgħux ikunu iktar minn ma' xulxin 10 persuni meta jkun hemm ċertu events u li fejn għandek events li jkun hemm iktar minn 100 persons irid tkun hemm risk assessment li jsir.
Ikkappjajna wkoll dak għadhom hemmhekk għal 100 persuna ġewwa u 300 persuna outdoors imma mhux f'postijiet pubbliċi. U ma jsirux sfina li hemmhekk nafu li ħajkun hemm iktar kontakt ma' persuni. Li żidna propju din il-ġimgħa bħala miżuri li ħadna għaliex rajna numri kbar li kienu qegħdin jiġru l-ġimgħa ta' qabel kienu li fil-bars u l-clubs dawn ma jistax ikun permess li joqogħdu n-nies bil-wifqa għaliex meta jkollok in-nies li joqogħdu bil-wifqa hemmhekk hemm iktar ċans li jkunu qegħdin ma' xulxin, allura il-bars u l-clubs ikunu qegħdin iservu ikel u xorb lil nies li jkunu qegħdin madwar mejda. U bħalma rajtu f'dawk il-grafika tal-clusters li kellna, nightclubs u anka diskoteks kienu sors qawwi tal-każijiet li kellna, allura hemmhekk id-deċiżjoni ttieħdet li dawn jingħalqu u ma jistgħux jiftħu. Bħalmet ukoll prinċipju importanti huwa li meta inti għandek persuni li jkunu qegħdin bil-wifqa hemm ċans iktar li jiltaqgħu u allura mill-weekend mhux dan ta' issa imma l-weekend ta' wara propju mit-28 ta' Awwissu ma jistgħux isiru stand-up events. Allura bħal pereżempju tiġijiet ikunu jistgħu jsuru dawn il-mezzi kollha u jimxu ma' liġi kif propju anka indikajna imma ikunu bil-qiegħda. Għandna mezz ieħor li aħna qegħdin nikkontrollaw li issa il-maskri l-evidenza qiegħda hemmhekk li dawn ikollok il-protezzjoni u allura qegħdin dejjem nagħmlu iktar inkoraġġament biex jintużaw il-maskri. U hemm ċertu postijiet li dawn huma obbligatorji li nfakkarkom li huma fil-ħwienet, fit-trasport pubbliku, fuq il-ferri u t-terminal ta' Għawdex, fl-aeroport u fis-sea terminal u propju minn nhar l-erba' żidna wkoll dawk il-postijiet fejn persuna jidħol biex jieħu servizz bħal pereżempju fil-kunsill lokali jew inkella jkunu qed iduru jidħlu ġa indoor public places. Dawn huma obbligatorji li jintużaw maskra jew inkella visor. U hemm multa ta' €50. Din hija xi ħaġa wkoll bħala rakkomandazzjoni li aħna wkoll apparti l-liġi qegħdin nagħmlu rakkomandazzjoni biex il-persuni meta jkunu qegħdin f'postijiet fejn inti ma tkunx tista' iżżomm is-social distancing, aħna qed nagħmlu recommendation li tintlbes xorta il-maskra. Tajjeb, ħalli bekk aħna nutilizzaw dan il-measure, din it-tool li għandna tal-maskra kemm jista' jkun biex nipproteġu lil xulxin. Dik hija s-sitwazzjoni biex nikkontrollaw Malta, però aħna rridu nkomplu nikkontrollaw ukoll l-influx li ġej minn barra minn Malta u allura miżura oħra li ħatibda propju f'nofs il-lejla, aħna wkoll ridna nikkontrollaw dawk is-sitwazzjonijiet fejn hemm pajjiżi li huma għandhom rata għolja iktar minn tagħna u allura hemmhekk dawn il-pajjiżi iktar riskju li jistgħu jerġgħu jġibu il-Mart aw Malta u għalhekk daħħalna l-kontrolli. Allura permezz ta' avviż legali ieħor għandu ikun hemm il-persuni li ġejjin minn pajjiżi li huma f'riskju għoli propju jġibu PCR test magħhom li jkun negattiv. U dawn il-lista tal-pajjiżi kun qed toħroġ darba f'ġimgħa skont aħna naraw x'inhija s-sitwazzjoni fil-pajjiżi u tkun qiegħda tiġi aġġornata. Bħalissa din tapplika għal Bulgarija, Rumanija u Spanja, però Spanja mhux minn kull imkien minn Barcellona, Girona u Madrid. Jekk persuni ma jkollhomx il-test fuqhom li nifmu fl-ewwel ġranet forsi jkun diffiċli, aħna għamilna s-setup kollu wkoll fl-ajruport tagħna fejn jista' jsir ukoll it-testjar lil dawk li ma jġibux il-negative test magħhom, jew inkella anka nistgħu għandna l-awtorità bil-liġi wkoll li tistgħu jitpoġġew f'kwarantina. Tal-miżuri kollha huma bbażati fuq il-prinċipji bażiċi li nfakrukom li huma ta' social distancing u anka bħala social distancing aħna rajna li la darba aħna ħajkonna sitwazzjoni fejn ħajkun hemm ċertu postijiet magħluqin ma rridu nkontrollaw ukoll x'qed jiġri fil-postijiet pubbliċi, allura fil-postijiet pubbliċi permezz ta' avviż legali ieħor
ma jistax ikun hemm gruppi iktar ta' minn 15-il persuna. Il-maskri, l-iġene tal-idejn u dejjem il-protezzjoni tan-nies li huma vulnerabbli. U importanti ħafna li jekk persuni jiżviluppaw is-sintomi, importanti li joqogħdu d-dar għal jista' jkun COVID, jista' jkunu mart respiratorju ieħor u iċemplu l-111 biex aħna nkun nistgħu nagħmlulkom l-appuntament. Tajjeb ukoll li l-appuntamenti għal nies li huma simptomatiċi qegħdin jingħataw within 48 hours u dawk in-nies li m'għandhomx l-ebda sintomi pereżempju minn ċempellum bet ieħor qed jingħata f'nofs il-ġimgħa d-dieħla. Ringrazzjakom u dejjem l-appell tagħna huwa ta' stay safe. Would like to pass a short message to the English-speaking people living in Malta. Thank you. This is the medical bulletin that we are doing to give you an update on the situation in Malta. We had 36 new cases out of 2,445 swabs and a total of 1,546 cases now. We had 52 recoveries yesterday, so the total recoveries is 854. And this is, the number of active cases is 682. Unfortunately, this morning we had one of the COVID positive cases, a 72-year-old gentleman who was being cared for in our hospital, in our intensive therapy unit, who passed away. Condolences to all the family. May I remind you of the important measures that we have in place in respect of actions and also what we have added this week so that we continue to control the situation. One of the measures that we have added is in relation to social distancing, whereby we are closing all nightclubs and discotheques, and the bars can only serve food to people who are seated around the table. And stand-up events cannot happen as of 28th of August. With respect to masks, which is very important as well to control the situation, we have added one other obligatory usage of masks in those areas where you obtain a service or you visit an indoor public space. And very important as well is that we are looking at any other imported cases, and we have identified countries which will be reviewed every week, which have high rates and are high risk. And for those people who are coming from these countries, which at present are from Bulgaria, Romania and Spain, specifically from Barcelona, Girona and Madrid, they need to come with a negative PCR test with them. And for those who do not have this test, probably will be subjected to a test here at our airport or even quarantine. Our appeal to you is to look out for the measures that we are instituting, and always remember the principles of social distancing, hand hygiene and the use of masks. And very important, if anyone has symptoms, to call us on our helpline 111 so that we can discuss with you the symptoms, and where required we will also book you a swab and get tested. Thank you and stay safe. Good afternoon, Professor Tagħti, Amy Borch minn Newsbook. Għandi żewġ mistoqsijiet. L-ewwel waħda hija f'każ li persuna tkun pożittiva għal coronavirus u din tkun qiegħda fuq cruise liner viċin il-Kosta Maltija, x'inhu il-pjan? U t-tieni mistoqsija hija persuni li kienu għaw Malta fuq vaganza u marru lura pajjiżhom u nstabu li huma pożittivi meta waslu lura pajjiżhom. Il-contact tracing ta' dawn il-persuni ma' min kienu għaw Malta hija tisir? Thank you. Palma rajtu kol fuq il-mezzi l-lum daħal l-ewwel cruise liner Malta, aħna konna qegħdin naraw ukoll il-protocolls li huma kienu faslu. Niftakru li l-cruise liners kienu wieħed mill-postijiet li kienu riskjużi, u anka konna qegħdin naraw li cruise liner kien qed ikollhom numru ta' każijiet fuqhom. U allura il-cruise line industry ħadet il-miżuri li kienu propju hemm bżonn, speċjalment fuq mezzi ta' testjar ta' kemm ikun hemm nies u mezzi wkoll x'jiġri wkoll
fuq il-vapur u anka x'jiġru wkoll meta jinżlu l-art fil-pajjiżi. F'sitwazzjoni fejn inti għandek cruise liner li jkun risaq lejn Malta, dan irid jippreżenta il-Maritime Declaration of Health. U aħna wkoll eżiġejna, u dik hija l-pożizzjoni ta' Malta tas-Saħħa Pubblika, li jekk ikun hemm xi każ li huwa pożittiv fuq il-vapur, dawn il-vapur jkun jista' jitrakka għal xi servizzi li jkollu bżonn, però ma jkun jista' jinżel ħadd mill-passiġġieri jew il-crew għaw Malta. Dik hija l-pożizzjoni ta' Malta li ħadna bħala Saħħa Pubblika. Li semmejt sitwazzjoni fejn inti kollok persuni li kienu għaw Malta għal xi btala u mbagħad ikunu sejrin lura lejn pajjiżhom, bħalma nafu l-incubation period ta' dan il-virus huwa ta' 15 days, allura possibbli li jkun hemm dawn in-nies. Li jiġri huwa li aħna għandna sistema ta' Early Warning and Response System fejn bejn il-pajjiżi Ewropej aħna nkun nistgħu nikkomunikaw ma' xulxin f'sistema rapida ħafna u allura jekk xi pajjiż ikun analizza xi persuna li huwa pożittiv u jara li dan l-espożizzjoni setet kienet għaw Malta jew inkella kien hemm xi kuntatti li kienu għaw Malta, dawn jinformawna u aħna nkunu nistgħu nikkomunikaw ma' dawk in-nies li kienu propju hawnhekk u hemm bżonn isir il-contact tracing tagħhom. Dan jista' jiġri anke pereżempju jekk ikollok sitwazzjonijiet fejn ikollok ajruplan li seta' kien involut ukoll. U aħna allura hemmhekk nkun nistgħu nikkomunikaw ma' dawk il-persuni li kienu fuq l-ajruplan u kull pajjiż ikun jista' jibqa' jagħmel follow-up ta' dawn il-każijiet. Permezz ta' din is-sistema nkunu qegħdin naħdmu bejnietna tajjeb ħafna. Barra mill-Ewropa tidħol ukoll l-International Health Regulations li hemm sistema oħra wkoll għal pajjiżi barra l-Ewropa li taqa' taħt l-Aqda Dinja tas-Saħħa li l-istess b'sistema bħal ta' l-Early Warning and Rapid Response System nkun nistgħu wkoll nikkomunikaw ma' persuni li kienu pożittivi u bekk ukoll aħna jekk hemm nies li kienu esposti għaw Malta nkun nistgħu nagħmlu contact tracing tagħhom ukoll. Rosgawċi Marijazzo Pardi mill-Orizzont. Barra minn Malta jiddiskutu l-possibilità li jkun hemm long-term effects minn fuq il-persuni li jkunu infettati bil-COVID-19. F'Malta osservajtu din is-sitwazzjoni jekk iva x'jistgħu jkunu l-effetti. Grazzi. Aħna meta jkollna pazjenti li jkunu pożittivi, dawk li jkunu l-isptar nkun qegħdin segwhom l-isptar. U anke dawk in-nies li jkun qegħdin id-dar nkunu qegħdin insegwhom ukoll permezz tat-tobba tal-kura primarja. U hemmhekk qegħdin naraw ma kienx hemm sitwazzjonijiet fejn kien hemm komplikazzjonijiet li damu ħafna, però qegħdin naraw xi ftit mill-pazjenti li baqgħetilhom sintomi ta' sola jew inkella ejja. Dawn huma ftit mis-sintomi li qegħdin naraw huma iktar komuni f'nies li pereżempju jkollhom mart respiratorju diġà meta inti tibqalek is-sola. U kultant ikun diffiċli jekk pereżempju jkollok persuni li għandhom l-asma li tara eżatt x'inhuma l-konsegwenzi ta' din is-sola kronika li tibqa' jekk hux relatat propju mal-asma innifisha jew inkella li huwa relatat mal-COVID. Però f'riċerka li saret marra minn Malta qegħdin jaraw li dawn huma ċertu long-term effects li jista' jkun hemm fuq il-persuni. Good afternoon, Professor Gauci. I'm Laura Calais from the Malta Today. There have been a number of people sharing posts comparing seasonal influenza to COVID-19, and in some cases saying I think seasonal influenza is more problematic, that life goes on anyway. What is your professional advice on this? Do you think that COVID-19 is less problematic, and is it correct to compare them? And also, can we have some more information about the migrants? Mela, bażikament, meta tħares lejn l-influenza huwa virus ieħor li jkun qiegħed jiċċirkola li huwa staġjonali li aħna ġeneralment narawh bejn Ottubru u Mejju, allura sa diġà qegħdin nippreparaw għal dak li jista' jiġri u li għandek hija li għandek dan il-virus li jkun qiegħed jiċċirkola issa u ħajkun qed jiċċirkola wkoll mal-COVID. Meta tħares lejn is-sitwazzjoni tal-influenza, nafu li l-influenza l-istess taffettwa bħala komplikazzjoni l-istess gruppi ta' nies li huma vulnerabbli, li huma dawk l-anzjani li għandhom mart kroniku, li għandek li huwa differenti hija li għall-influenza għandna t-tilqima.
U t-tilqima qed hemmhekk u allura importanti li nkomplu ninkoraġġixxu la darba sa tiġi żmien li nieħdu t-tilqima biex inkun nistgħu nipprevenu propju l-influenza la darba għandna t-tilqima. Fil-sitwazzjoni tal-COVID nafu li matul iż-żmien kif għadda u milli tallimna nafu li jista' jkun hemm kontrolli tal-COVID permezz ta' dawn il-miżuri li ħadna ta' social distancing, tal-ħasil tal-idejn u anka tal-użu tal-maskri. U allura aħna għandna l-mezzi tal-kontroll u għalhekk qegħdin napplikawhom propju għas-sitwazzjoni. Nsellimilek Prof. Gawċi għandi xi tliet domandi jekk jogħġbok. Jekk jistax ikollna l-età tal-persuni li qed jieħdu kura fl-ITU jekk nafux jekk mhux parti minn cluster jew le. Jekk nistgħux nkunu nafu wkoll minn fejn ġie infettat ir-raġel li sfortunatament tilef ħajtu. Fl-aħħar 7 ijiem kellna madwar 370 każ ġdid ta' COVID-19 f'pajjiżna, pratikament qisu l-R factor, skużawni, qiegħed jaqbes it-2. Jekk taħsibx li nirrikjedu emerġenza ta' saħħa pubblika u b'dawn in-numri preżenti li kieku għandna dawn in-numri preżenti bħalissa minn hawn u xahar ieħor, jekk hux tajjeb li niftħu l-iskejjel jew le. Grazzi ħafna. Tajb ngħidu li l-persuna li tilef ħajtu kien qiegħed fil-komunità u kemm hu kif ukoll dak il-persuni li hemm l-ITU mhumiex cluster li huma relatati. Semmejt ukoll l-R factor. Bħalissa l-R factor qiegħed taħt it-2. U hemmhekk aħna f'sitwazzjoni bħal din nafu li la darba jitla iktar minn 1, hemmhekk iridu nieħdu l-miżuri li għandna kollha meħtieġa u hekk għamilna aħna u bħalma għedna wkoll għandna l-att tas-saħħa pubblika li fis-sitwazzjoni li qegħdin fiha itina dak l-għodda kollha li għandna fatti bħalma rajtu l-avviżi legali li konna qegħdin noħorġu anka propju din il-ġimgħa ħriġnihom taħt l-att tas-saħħa pubblika. Is-sitwazzjoni fuq l-iskejjel bħalma dejjem għedna l-iskola hija priorità. Hija priorità għat-tfal tagħna biex ikomplu nagħtuhom l-edukazzjoni u allura rridu naraw kif aħna propju nkun nistgħu nikkontrollaw is-sitwazzjoni li qegħdin fiha u dal-aħħar ġranet rajna numri bil-mod il-mod neżlin, però rridu nkomplu s-sitwazzjoni għaliex huwa ftit ġranet biss għaddew ħalli bekk aħna nkunu iktar f'pożizzjoni li nkun nistgħu propju nieħdu miżuri meħtieġa biex nkun nistgħu propju l-iskejjel ukoll jinfetħu. Thank you, Professor Gauci. Adria Magri from Malta Independent. We have resources and sources stating that last Saturday at a wedding that took place resulted in a number of people being tested with COVID-19. Can you confirm this, please? Also another question, seeing the clusters, we're seeing that there's a growing cluster when it comes to the workplace, and there was also with a factory cluster. Would you suggest that individuals begin teleworking once more on this note? And my colleague mentioned regarding schools, in a month we're going to open schools once more. What are the measures that the health authorities are suggesting to the education division, and when will these measures be announced? Thank you. Qegħdin naraw clusters ta' fil-workplace tajjeb u anke f'ċertu factories u aħna dejjem bħala linji gwida dejjem għedna fejn inti postijiet jistgħu jaħdmu bit-telework tajjeb li jaħdmu bit-telework. Rajna ċertu workplaces li ħadmu tajjeb, il-productivity baqgħet għaddejja tajjeb ukoll u jistgħu jaħdmu, però nafu li hemm ċertu postijiet ma jistgħux jaħdmu bit-telework. Però wkoll f'postijiet fejn huwa diffiċli taħdem bit-telework, hemm ukoll ċertu mezzi ta' mitigazzjoni li tista' tagħmel propju fuq il-post tax-xogħol ukoll. Aħna pereżempju hawnhekk għandna l-COVID team tagħna li aħna wkoll daħħalna l-miżuri għalina stess għaliex aħna rridu nipproteġu lil nfusna u allura hemmhekk l-użu tal-maskri, tas-social distancing, anke waqt li qegħdin fl-uffiċċju stess aħna l-meetings bejnietna nagħmluhom permezz ta' mezzi pereżempju Teams fejn inti jkollok persuni li qegħdin fl-uffiċċju tagħhom biss u jkun jistgħu jikkomunikaw anke ma' office ieħor permezz ta' mezzi ta' digital. Għandna vantaġġ li llum il-ġurnata nistgħu nużaw il-miżuri diġitali li ma kellniex
fi żmien ta' pandemiji oħrajn li kienu qed jiġru. Allura nridu nużaw il-mezzi kollha meħtieġa li għandna. Bħalma semmejt fuq l-iskejjel, importanti li aħna naraw li l-iskejjel ikunu qegħdin jiftħu għaliex din bħalma qed hija sitwazzjoni li mhijiex ta' xarrejn. Allura aħna rridu naraw li l-itfal tagħna nkomplu nipprovdulhom dik l-edukazzjoni kollha li hemm bżonn. Professor Gawci, xtaqt insaqsik jidilli saqsok fuq l-immigranti li waslu l-bieraħ 118, forsi tispjeganek sarux it-testijiet u kemm minnhom instabu pożittivi jew le u jekk hux qegħdin f'iżolament. It-tieni mistoqsija jidilli li tiġà saru testijiet fuq xi 166,000 persuna. Jien naħseb minn dawn it-testijiet għandkom data fosthom fuq it-tip ta' dem, il-grupp ta' dem li forsi jistgħu jagħtukom xejriet ta' jekk positive per eżempju u biex iktar vulnerabbli minn dak li huma negative. U fl-aħħar mistoqsija hija dwar il-miżuri se jittieħdu llum fl-ajruport biex tispjeganna eżatt meta se tiġi riveduta l-lista naf li hemm 3 pajjiżi meta jmiss tiġi riveduta fil-jiem ġejjin. Tajjeb l-immigranti u iva kellna mistoqsija oħra, dawn l-immigranti bħalma nagħmlu dejjem aħna l-immigranti kif jidħlu dawn ikun qegħdin jiddaħlu f'iżolazzjoni. U bħalissa qed nippreparaw kollox biex għada jkun jistgħu jsirulhom is-swab tests ukoll. Ftakru li aħna nħallu ftit ħin ħalli nkun nistgħu ukoll il-persuni li jaħdmu fir-reception centers, jiġifieri nkun nistgħu ukoll nagħmluhom it-test ħalli bekk ukoll naraw dawk il-persuni jekk huma pożittivi aħna wkoll nieħdu l-miżuri meħtieġa. Fuq il-blood group kien hemm xi studji li kienu qegħdin ħarsu lejn il-blood group, però ma kienx hemm xejn li huwa konklusiv, u aħna wkoll nistgħu nagħmlu din id-data analysis, però nistgħu nifhmu li bħalissa ma mniex din għaliex l-ammont ta' xogħol li għandna huwa trement ħafna, però mill-informazzjoni li għandna aħna qed niġbru id-data ta' kollox u allura nkun nistgħu din l-analiżi wkoll tista' ssir għaliex inti kun trid taqabbel l-identity card tal-persuna u jekk dan ikun diġà għamel il-blood group ukoll available fid-database nkun nistgħu wkoll inqabluha. Però sa issa m'hemm xejn li huwa xjentifikament minn riċerka li saret barra minn Malta li dan ikun qed jindika li huma relatati ma' xulxin. Fuq il-lista ta' dawk il-pajjiżi li huma aktar friskju li aħna qegħdin nesiġu t-test, dawn aħna nkunu qegħdin nagħmlu ir-revision ta' din il-lista li propju tkun qed tapplika minn kull Friday ta' wara. Jiġifieri llum mill-lejla jibda japplika dan l-avviż legali għal dawk it-3 pajjiżi li semmejt u aħna matul il-ġimgħa dieħla nkunu qegħdin naraw jekk hemmx bżonn nagħmlu revision tagħha u nkunu qegħdin nippubblikaw ukoll lista jekk hemm bżonn reveduta għal dawk il-pajjiżi li mbagħad terġa' dejjem tapplika għal Friday f'nofs il-lejl, ġifieri bejn il-lejl bejn il-ġimgħa u s-sibt. Good afternoon, Professor Gauci. Sam from Loving Malta. Unofficial sources broke the news this morning of the latest COVID-19 death and claimed that the patient was undergoing cancer treatment and was in a care home. Can you confirm whether this is true or not? And now that restrictions have been reintroduced, are you again advising that 65-year-olds and over remain inside, as well as vulnerable people, including vulnerable essential workers? Thank you. Mela, dan huwa punt importanti ħafna li qajjimt. Sfortunatament, qed ikollna ħafna informazzjoni li qiegħda toħroġ dwar sitwazzjonijiet ta' numri ta' COVID, ta' sorsi, ta' minn fejn sa ta' kien hemm xi każijiet, anka propju tħabbret il-mewt propju kmieni u anka x'informazzjoni dwar il-persuni li jkunu mietu li l-ewwel net għalija hija xi ħaġa li m'għandix issir għaliex rridu nirrispettaw lill-membri tal-familja, lill-persuna u anka r-responsabilità ta' l-informazzjoni. Meta intom bħala ġurnalisti dejjem ħdimna flimkien u dejjem ħriġtu informazzjoni li tkun korretta propju skont dak l-informazzjoni li qegħdin joħorġu l-awtoritajiet. U
U dan huwa importanti ħafna għaliex nerġa' nisħaq it-trasparenza li dejjem edna li l-informazzjoni li jkollna kemm ta' numru u anke ta' sorsi li nkunu nafu bihom tal-każijiet dejjem nagħtukom dik l-informazzjoni. Jiena li qed dispjaċina ħafna li joħorġ informazzjoni speċjalment fuq persuna li jkun għadu kemmiet li jibdaw joħorġu informazzjoni dwar kundizzjonijiet mediċi li jkollu dan il-persuna. Din hija informazzjoni sensittiva ħafna u m'għandix tinħareġ. Allura l-appell tiegħi huwa li jibqgħu insegwu il-bulettini u l-informazzjoni minn li toħroġ. Tajb nikkonferma li dan il-persuna ma kienx qiegħed jattendi għal trattament tal-kanser f'dak il-żmien li qabel kellu il-COVID. Ġifieri tajjeb li nikklarifikaw u anqas kien qiegħed ġahom. Nappella nerġa' li aħna insegwu informazzjoni li toħroġ mill-awtoritajiet għaliex dik hija l-informazzjoni li hija korretta. Fuq il-vulnerabbli, ftakru li meta għamilna l-miżuri fil-bidunet fejn aħna konna propju ħriġna avviż legali wkoll li jedna li l-vulnerabbli għandhom joħorġu biss għal sitwazzjonijiet li huma essenzjali, ftakru li ċertu għodda li kellna fidejna u ċertu informazzjoni li għanna l-lum ma kienieċ available. Dak iż-żmien ma konniex qegħdin nużaw il-maskrin. Allura l-appell bħalissa huwa importanti li noqogħdu attenti kif aħna nagħmlu l-miżuri. Għaliex iridu niftakru li dan huwa żmien fit-tul. U allura għal nies li huma vulnerabbli, l-appell tagħna huwa li huma jaraw fejn ikunu qegħdin imorru li jażlu dawk il-postijiet li huma l-iktar safe għalihom. Anka jażlu il-ħinijiet, pereżempju, li jmorru jixtru l-affarijiet li għandhom bżonn. Għaliex bekk huma jkunu qegħdin inaqsu ċ-ċans li jistgħu jiltaqgħu ma' persuni. U anka li huma jilbsu l-maskri imma wkoll responsabilità fuq il-komplament tal-popolazzjoni Maltija li wkoll ikunu huma responsabbli għan-nies vulnerabbli tagħna li ma jirsqux qrib ħafna tagħhom u li dejjem jilbsu l-maskra jew il-visor meta jkunu qrib tagħhom. Anke meta aħna nżuru r-raba tagħna, tajjeb li dawn ukoll jekk mmorru fid-dar tagħhom ukoll noqogħdu attenti li aħna ma nkunux sors ta' il-virus għalihom. U allura nużaw il-protezzjoni meħtieġa kemm jista' jkun ma jkollniex il-ħin twil. U anke jekk nistgħu niltaqgħu, pereżempju f'xi bitħa jew inkella fil-ġnien jew fil-postijiet fejn għandna, hemmhekk kun dejjem inti qiegħed naqqas ir-riskju li tista' infetta lin-nies li huma vera vulnerabbli. Good afternoon, Claire from Times of Malta. So you said that there are 3 patients on the ventilators, and if I'm not wrong, this is one of the highest numbers that we had at the same time. Are you worried about this trend? And is it still the case that most patients have mild symptoms or no symptoms? And a number of the restrictions were actually issued on July 30th, so it's some weeks now. Are you happy with the impact that these restrictions have had on the numbers? And do you expect this to get even better now that more restrictions have been introduced? And could you give us an update on the fines issued for people who are not wearing masks or the organizers who weren't following the rules? Thank you. Bażikament fuq il-każijiet li għandna l-ITU, bħalmet għandna 3 persuni. Jidu niftakru li meta inti għandek persuni li qegħdin jidħlu fl-ITU, hemmhekk aħna nagħtuhom dik il-kura kollha li hemm bżonn kemm min-naħa ta' support fuq ventilator, jiġifieri hemmhekk ikunu qed jingħataw is-support li għandhom bżonn imma anke bħala kura li propju wkoll hija available mit-trattamenti li qed joħorġu wkoll minn clinical trials ta' barra minn Malta. Fuq restrizzjonijiet bħalma rajtu aħna daħħalna numru ta' restrizzjonijiet propju wkoll din il-ġimgħa żidna restrizzjonijiet. Rajna bidla fin-numru propju din il-ġimgħa, dal-aħħar ġranet rajna nuqqas fin-numri, però bħalma għedna in-numri jkunu jvarjaw ħafna għaliex dak in-numri li qegħdin naraw illum ikunu qegħdin jagħtu xejra propju ta' dak li jkun qed jiġri f'dan l-aħħar 15 pajjiżna. U allura l-importanza hija li aħna ndaħlu l-miżuri imma jridu jiġu segwiti. U jiġu segwiti b'responsabilità mill-pubbliku Malti imma wkoll li torbot ukoll ma' dak li sejt hija dwar il-fatt li aħna qegħdin inkomplu nżidu aħna l-ispezzjonijiet tagħna. Aħna qegħdin nużaw il-mezzi li għandna bl-għodda li tina l-saħħa pubblika, l-att tas-Saħħa Pubblika, u dan ukoll aħna estendejna
il-delegation of authority ġvil min jista' jagħmel l-ispezzjonijiet biex inkomplu nsaħħu iktar l-tim għandna l-ispetturi sanitarji mill-Environmental Health. Mbagħad għandna wkoll f'ċirkostanzi oħra fejn għandek l-uffiċjali mill-Malta Tourism Authority, għandna wkoll il-Pulizija, għandna wkoll enforzi minn Transport Malta u għandna wkoll enforzi minn naħa tal-Leza. Dawn huma kollha l-ispetturi li għandna li qegħdin iduru f'diversi postijiet fejn japplikaw il-liġi biex aħna nesiġu li dawn il-miżuri li daħħalna fil-post ikunu qegħdin jiġu abduti. Ir-responsabilità hija importanti imma li kulħadd ikun responsabbli u nifhmu li aħna nistgħu nelbu propju din il-pandemija biss billi aħna nkun nistgħu nikkontrollaw is-sitwazzjoni. U la din hija sitwazzjoni li ħaddu magħna, importanti li aħna ndaħlu ċertu practices u behaviors tagħna xi ħaġa normali ġurnata tagħna ta' kuljum. Bħal pereżempju l-użu tal-maskra jew li inti ma tersaqx qrib ħadd ieħor għaliex dawn huma miżuri li jistgħu jgħinuna biex nikkontrollaw din is-sitwazzjoni. Good afternoon, Prof. Gawċi, żewġ mistoqsijiet. Fil-bidu inti qed li l-każijiet f'Malta żdiedu bħalma żdiedu f'pajjiżi oħra. B'mod fatwali fejn qiegħed pajjiżna fejn jitlu rata ta' infezzjonijiet u mwiet meta mqabbel ma' pajjiżi oħra, forsi anke meta tikkunsidra l-ammont ta' testijiet li qed nagħmlu per capita l-bieraħ rekord ta' aktar minn 3000, ġifieri f'dak il-kuntest. U wieħed mill-clusters li kien hemm fil-grafika kien sport. Ma nafx tistax tgħidilna jekk dan huwiex sport li kien qed jintlab fil-miftuħ jew forsi xi ġim fil-magħluq u jekk tikkonsidraw xi tip ta' miżuri f'dan il-kuntest fejn jidħol contact sports. Mela, jekk inħallsu l-rati ta' Malta, aħna qegħdin nagħmlu ħafna testjar, però aħna nieħdu consideration ukoll il-positivity rate. Jiġifieri tara minn dawk il-każijiet li inti issib li huma pożittivi akkont ta' kemm inti tkun qed tagħmel testijiet. Jekk inħarsu lejn il-bidunet tas-sitwazzjoni li kellna f'Marzu, kellna il-positivity rate tagħna ġvin-numru ta' pożittivi akkont tal-każijiet tat-testijiet li konna qed nagħmlu kien għoli ħafna. Aħna qegħdin mbagħad sitwazzjoni fejn inżilna ħafna u bil-mod il-mod erġajna bdejna nżidu ir-rata ta' positivity rate. Ġifieri s-sitwazzjoni hija sitwazzjoni fejn għandna numru ta' każijiet, vera qegħdin nagħmlu ħafna testijiet, però il-każijiet bħalma qegħdin taraw in-numri qegħdin hemmhekk. U jekk aħna nqablu ma' pajjiżi oħrajn, aħna qegħdin naraw ukoll li meta tħares lejn l-imwiet għandna 10 każijiet li jekk tħares lejn in-numru fil-popolazzjoni wkoll dan huwa fattur li rridu wkoll nieħduh f'consideration u importanti ħafna li aħna bil-miżuri tagħna kif nibdew dejjem innaqsu il-każijiet hemmhekk nkun nistgħu naraw li dak il-miżuri li għandna f'post nkun qegħdin nikkontrollawhom ukoll. Li semmejt ukoll li kien hemm clusters li kienu relatati mal-isport. Hemmhekk kellna numru ta' futbol li kienu f'kuntatt ma' xulxin, niftakru l-futbol huwa contact sport, però nifhmu wkoll li inti din hija sitwazzjoni li hija fit-tul, allura hemmhekk ukoll flimkien ma' Sport Malta u anke entitajiet oħrajn aħna sa mill-bidunet ħriġna linji gwida kif hemmhekk l-isport ikun jista' jkompli imma li nevitaw li jkun hemm trasmissjoni. U aħna qegħdin naraw ukoll prattiċitajiet li qegħdin isiru barra minn Malta kif inti tista' tevita li jkollok każijiet waqt l-isport. Però bħalma jiġri dejjem hemmhekk meta jkollok każijiet li huma pożittivi u mbagħad ikun hemm il-kontrolli li jittieħdu biex inti tikkontrolla s-sitwazzjoni u hemmhekk ma tinfirrix lil persuni oħra li jkunu f'kuntatt magħhom. Daw kienu